Ejja ħankomplu nibnu fuq it-tajjeb li sar u fejn hemm bżonn intejbu ejja ħantejbuh. Dan kien l-ewwel messaġġ li għadda il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista Ivan Falzon waqt il-programm Sibt il-Punt fuq l-Istazzjon 1. Il-messaġġ dak huwa tal-ħaddiema tan-nies ejja ħankomplu nibnu fuq it-tajjeb li sar fejn hemm bżonn intejbu ejja ħantejbuh imma ma nixxiex nitilfu. Falzon tkellem dwar l-importanza tal-ħidma fil-kollettiv biex dan l-akbar moviment f'pajjiżna ikompli jissaħħaħ fis-snin li ġejjin għal kif fil-Partit Laburista hemm nies li għandhom ħafna enerġija dan anke minkejja l-fatt li ftit tal-ġimgħat ilu kien hemm kampanja elettorali għal elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li għadda. Hawnhekk huwa rringrazzja lil Leonid Mackay għax-xogħol li għamel fl-aħħar sentejn waqt li rringrazzja l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista tal-fiduċja fih. Sattant b'reazzjoni għal din l-aħbar reaġixxa il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela huwa laqa lil Ivan Falzon f'din il-kariga importanti fil-Partit Laburista. Dr. Abela sostna li Ivan għandu l-esperjenza maniġerjali u l-professjonalità meħtieġa biex jgħin il-Partit Laburista ikompli jissaħħaħ u jibqa' jaħdem għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-mexxej Laburista irringrazzja minn qalbu lil Leonid Mackay għax-xogħol kbir li wettaq fl-aħħar sentej għal id-dedikazzjoni tiegħu kienet kruċjali biex il-Partit Laburista eċċella bl-għaqda u fil-ħidma li waslu għar-raba rebħa elettorali konsekuttiva.